Waqt id-diskors tal-Prim Ministru Roberta Bela fil-Parlament dwar l-estimi finanzjarji għall-uffiċċju tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech infex f'dadija ta' diskors dispreġġjattiv min-naħa għall-oħra tal-Kamra. Viżibilment mifxul quddiem l-argumenti b'saħħithom tal-Prim Ministru fejn ta' spjegazzjoni ċara kemm tal-miżuri tal-Budget 2025 u l-viżjoni tal-Gvern snin li ġejjin, Grech spiċċa jgħajjad u jipprova jipprovoka lil Dr. Bela. Fil-fatt, fost li frażijiet xejn dekorużi li ma ddejjaqx jesprimi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, Grech sejjaħ lil Dr. Bela prim buffu kif ukoll prim korrott. Unfakrek illi kull darba illi tippunta subajk lejn din in-naħa u tgħidilna frodisti ftakar li għandek 4 tiswaba illi qegħdin jippuntaw lejk dik infakkarilek biex ma tinsijiex prim evażur tat-taxxa u tinsijiex dik. Frażijiet li jintużaw mill-esponenti estremisti tal-Partit Nazzjonalista marrufin ukoll bħala tal-Blue Heroes u indikattivi ta' kemm Grech qed jikompli jippruva jindieħes ma' din il-fazzjoni e kif bħalissa jinsab taħt attakk minn kull faxxa fil-partit. Fuq naħa hemm tal-Blue Heroes li wkoll huma disprati li Roberta Metsola qed tgħidilhom li mhux ġej lura Malta u issa jaraw jerġa' jfetx f'Malta lil Simon Busuttil. Fuq in-naħa l-oħra hemm il-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija li qed tirranka x-xogħol biex Alex Borg jikkontesta għat-tmexxija tal-partit, tant li l-editorjal tal-Malta Independent tal-lum kien ispirat minnu f'tentattiv ieħor biex jipproġetta ruħu bħala kap. Dan it-tiżgwid qed iwassal biex il-kariga essenzjali ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wkoll tibqa' mdendla għalissa għax il-fazzjonijiet qed jostikolaw kull nomina li qed jresqu dawk il-ftit li fadal madwar Bernard Grech. Il-kritika lejn Grech fih dan il-PNet kompli tirranka hekk kif ċar li minkejja l-pariri tas-suppost espert politiku li jażel, l-akademiku George Vital Zammit, il-kap qed ikun fjakk immens fl-interventi tiegħu. Għalhekk li quddiem id-diskors ieħor b'saħħtu mill-Prim Ministru, Grech ma kellux għażla oħra il jinżel fl-aktar livell baxx u juża kliem dispreġjattiv. F'mument minnhom ukoll instema' jgħid li l-Prim Ministru dejjem ftakar fl-isteroids int. Diskors li d-Deputat Speaker David Aġus li dak il-ħin kienet jippresedi għażel li ma jkorreġix. Aġus innifsu, meqjuż qrib ta' Grech, jinsab ukoll taħt pressjoni politika u nnifsu u minflok għażel li jwaqqaf lill Prim Ministru mid-diskors oġġettiv tiegħu fuq suppost point of orders imresqin minn Grech. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista wkoll esprimew li kien hemm deputati nazzjonalisti anzjani li dak il-ħin kienu fil-Kamra xejn u xejn ma ħadu pjaċir b'dan l-atteġġament infantili li lanqas għal dibattiti televiżiv mu tajjeb. Minkejja dan, jidher ovvju li fid-dawl li xejn huma konvinti fuq ir-ritorn propost ta' Busuttil jew inkella li jilħaq Alex Borg magħruf fosthom bħala Mr. Facebook, s'issa ma jifdallhomx alternattiva ħlif li jkomplu jitqannew bi Grech sakemm ikun hemm qbil min għandu joħodlu postu.